Mat-tokki ta' nofsinhar tas-Sibt, il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca iddikjarat l-Istrina 2015 miftuħa. L-Istrina ta' din is-sena għandha tema ta' fidi, tama u karità. Eżis Maltin u Awċinħuti, grazzi minn issa ta' dak kollu li se tagħmluna gbur imbieħ, jiġifieri l-ġenerożità li ma taqta' xejn matul is-sena imma llum tkun fl-aqwa tagħha għal daw kollha ħutna li għandhom bżonn illum imma jista' jkollhom bżonn għada. U allura niddikjara li l-Istrina 2015 se tibda propju hawn. Grazzi minn qalbi, grazzi. Din hija 17 l-edizzjoni tal-Istrina fejn sena wara sena dejjem ġie maqbus ir-rekord ta' fondi miġbura. Għal-ftuħ ta' din is-sena kien hemm preżenti l-Prim Ministru Joseph Muscat, il-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil u l-Arċisqof Charles Scicluna li l-kol għaddew messaġġi taqda u appellaw għal-ġenerożità. Naħseb iridu napprezzaw anka lil dik il-mara, lil dak ir-raġel, lil dik il-familja li forsi ħatati dik il-5 euro, dik l-10 euro milli tista' imma tażel li tagħtiha lil Community Chest Fund għax taf li l-Community Chest Fund qiegħed hemmhekk għal Maltin u l-Awċin kollha u għalhekk jinnawgura li din tkun ġurnata oħra kbira ta' solidarjetà. Għal-ewwel darba l-Istrina qed tittella fil-kumpless sportiv tal-Kottonera f'Bormla. Tkellimna ma' Jason Busuttil qed jieħu ħsieb il-loġistika ta' din l-attività. Kienet sfida lejna, speċjalment il-parti tiegħi l-parti loġistika li għandna venue ġdid, setup ġdid, kompletament dimna ħafna show kbir ta' television, ovvjament numru kbir ta' volontiera wkoll u numru kbir ta' kuntratturi li taw semhom biex għandna dan is-setup li għandna llum. Jidher li jennexxa loġistika tajba ħafna u nħeġġu lin-nies ikomplu jċemplu biex ovvjament kif qed taraw iċ-ċifra da tola u dejjem tola. Min ħin għal ħin spikkaw id-donazzjonijiet kbar ta' numru ta' kumpaniji u organizzazzjonijiet fosthom dik tal-Partit Laburista. Fl-istess ħin ma naqsux in-numru kbir ta' volontiera li ta' kull sena jagħtu is-sem tagħhom. Niġu hawnhekk nagħtu ftit mill-ħin tagħna, nipparteċipaw u ngħinu kif hemm bżonn. U allura hemm bżonn tim ta' nies kemm bħala backstage biex jgħinu dawk li diġà qegħdin jagħmlu ħafna attivitajiet hemmhekk. Għaw numru kbir ta' volontiera u kollha flimkien qed nagħtu show aħna wkoll biex ngħinu għall-istess skop. Hija forza kbira ta' solidarjetà ma' kulħadd, għaliex dana kulħadd l-istess. Illum hemm persuni li qed ibatu għada jista' jkun anyone of us. Jiġifieri di xi ħaġa li tagħmilha mill-qalb u ta' żmien speċjalment tal-miliet hija xi ħaġa sabiħa li tagħti mhux il-ħin huwa prezzjuż ħafna. Allura li tagħti minn ħinek għal nies li ma tafx u hija xi ħaġa sabiħa ħafna. Nagħmlu affarijiet daqsxejn differenti. Jiena ħanagħmel skulturi, żew skulturi magħmula kollha miċ-ċikkolata. Għandu l-kollega hawnhekk ħajjagħmel John Vic Borg ħajjagħmel pitturi biċ-ċikkolata u Josette Fenek ħadd pitter xi ħaġa li hija relatata maċ-ċikkolata. Jiġifieri huma affarijiet relatati mal-ikel biex forsi b'xi mod jew ieħor nkun nista' ngħinu f'dan l-avveniment.